Jinfexxu f'xulxin. It-titlu tal-faċċata tal-Gazzetta Kulħadd li l-ħadd filgħodu żvelat iktar intriċċi interni mill-Partit Nazzjonalista fejn is-sitwazzjoni tant hija ħażina li David Casa kellu jagħmel appell biex jieqaf il-ġlied. Casa li huwa interessat fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista mar iż-żurrieq biex jappoġġja lil Chris Said, wieħed mill-erba' kontestanti għal kariga ta' kap. Iżda l-ewwel messaġġ li kellu kien imur lil minn hekk. Casa qal li dan mhux mument feliċi għall Partit Nazzjonalista. Jiena bħalissa ninsab ftit miġuħ l-ewwel nett bil-ġlieda interna illi qiegħda ssir fl-apert wieħed kontra l-ieħor. Għax għal David Casa attakk wieħed għandu jkun hemm. Il-Partit Nazzjonalista m'għandniex nużawh biex nattakkaw lil xulxin. Aħna wieħed irridu nattakkaw lill-opponent tagħna u l-opponent tagħna la huwa Chris, la huma l-kandidati l-oħra, la hija l-amministrazzjoni attwali, l-opponent tagħna irid jieqpa' dejjem il-Partit Laburista. Kollox jindika li jekk jirbaħ Said, David Casa jkollu ċans ikbar li jsir Segretarju Ġenerali. Dan għax il-favorit ta' Adrian Delija kontestant ieħor tmexxija huwa Pier Portelli. David Casa ilu jberren biex jidħol għal din il-biċċa xogħol tant li kien iddikjara li kien lest jikkontesta li kieku Rosettejk ma kontestax l-aħħar elezzjoni. Għalkemm fl-aħħar sigħat sar magħruf b'kummenti ta' Mario Gallia li Tejk kienet imposta. F'sitwazzjoni sħuna l-aħħar infenek diġà għamlet ċara li se tkun qed iżżarma l-uffiċċju tagħha fid-Dar Ċentrali. Skont dak żvelat fil-kulħadd jidher li la jinħatar kap ġdid mhix interessata tibqax l-attiviżmu dirett tagħha fil-partit huwa marbut ma' Simon Busuttil tant li minn wara l-elezzjoni l-interventi pubbliċi tagħha kienu marbuta ma' interventi biex taqbes għalih. U Ben Fenek tippakkja attivisti għaddejjin b'attakki kontinwi kontra xulxin online u fuq il-medja soċjali, speċjalment wara d-dikjarazzjoni b'saħħitha ta' Mario Gallia li Simon Busuttil m'għandux jibqa' deputat parlamentari. B'wieħed jattakka lil ieħor l-ex deputat Antoine Borg kiteb iddejjaqtu xbajt jien, aħseb wara n-nies li ħarsu minn barra u jittamaw għall-aħjar.